Ix-xufier tal-karozza involuta f'aċċident li wassal għal mewt ta' żagħżugħ f'jum l-ewwel tas-sena qal li kien qiegħed isuq b'50 km fis-siegħa. Imbagħad kien hemm mument fejn intilef il-kontroll u ħabat f'ħajt. Għal dan is-surġent tal-Pulizija Jason Sherry li spjega kif kien biss wieħed mit-tliet passiġġieri li baqgħu ħajjin li seta' jiftakar x'ġara. Sherry kien qiegħed jixhed fil-kumpilazzjoni kontra Terence Tanti. Tanti huwa żagħżugħ ta' 22 sena minn San Juan li qed ikun akkużat bil-qtil involontarju ta' sieħbu Matthew Malak. Alex Sherry Herrera, il-passiġġier li jiftakar x'ġara, qal li l-karozza kienet qiegħda tinstaq b'mod normali meta l xi raġuni fil-liwja intilef il-kontroll u ħabtu f'ħajtu warblu tad-dawl. L-ispettur tal-Pulizija Bernard Spiteri qal li fid-dawl li l-Pulizija kienet issuspettat li żagħżugħ kien qiegħed isuq taħt l-influwenza tax-xorb, il-Maġistrat ordnat li jittieħdu testijiet tad-demm. Ir-riżultati mistennija jkunu ppreżentati l-qorti mill-esperti. Raġel ta' 43 sena mill-Fgura inżamm taħt arrest wara li kien akkużat li seraq ġojelli minn żewġ tidjar li jinsabu fi Vjal Indipendenza fil-Mosta. Huwa kien mixli li fl-14 ta' Settembru li għadda seraq flus, ġojelli u oġġetti minn żewġ tidjar u li kiser diversi sentenzi tal-Qrati ta' Malta. Ir-raġel wieġeb mhux ħati. Żewġ tfajliet Bulgari tresqu l-qorti wara li nqabdu jittalbu f'taslima. Tfajla ta' 20 sena u oħra ta' 23 sena ammettew li jgħixu ħajja ta' għaż kif ukoll li f'post pubbliku immolestaw lin-nies biex jitolbu l-karità. L-avukat li dera tfajlit spjega kif huma kienu mwiegħda xogħol f'Malta imma x'in waslu f'pajjiżna ma sabux lil persuna li għamlitilhom din il-wiegħda. Kien għalhekk li spiċċaw jittalbu biex jippruvaw iħallsu għall-akkomodazzjoni tagħhom. Huma spiċċaw jittalbu l-flus għall-biljetti tal-ajru biex imorru lura l-Bulgarija. Huma ingħataw il-libertà kundizzjonata għal xahar.